Nilqakom għall-ewwel programm mis-sensiela Ara minn Mar. Programm imtella mill-Missju Malta. Illum il-ġurnata Missju Malta kulħadd jaf li hija l-uffiċċju missjonarju fejn permezz ta' dan l-uffiċċju nkunu qed nagħtu għarfien l-affarijiet kollha li jsir fil-missjoni, mod speċjali mill-missjonarji u anki fil-proġetti li aħna nagħmlu minn żmien għal żmien. Tajjeb ngħid li matul is-sena il-missju l-attivitajiet kollha li torganizza isiru bejn wieħed u ieħor 72 proġett kull sena. Dawn il-proġetti huma proġetti sostenibbli. Imma biex isiru dawn il-proġetti ovvjament jitilgħu in-nies kemm missjonarji jitilgħu hemmhekk u jibqgħu hemmhekk għal ammont tal-tul ta' żmien, jitilgħu in-nies anki għal perjodu qasir biex jagħtu sostenn il dawn il-missjonarji f'dawn il-pajjiżi tal-missjoni, min jitla' l-15, min jitla' l-xahar u min jitla' l-perjodu ftit iktar. U mbagħad hemm anki intom li qed tarawna li dejjem iżżommuna issostnuna anki bid-donazzjonijiet tagħkom, bit-talb tagħkom u bl-affarijiet kollha li aħna minn żmien għal żmien nagħmlu appell għalihom. Però ħaniqaf hawn ngħid ftit fuq l-Uffiċċju Missjonarju u dan il-programm ħadd iltaqgħu ma' ammont ta' nies li telgħu il-missjoni. L-ewwel mistiden tagħna qal li jgħix ħajja kemm xejn pjuttost kwieta, jew kien jgħix ħajja pjuttost kwieta. Jippreżenta fuq it-televiżjoni, però qabel nintroduċi il-mistiden tiegħi ħanaraw dan ir-ritratt hekk biex inkunu nistgħu wkoll hekk da huwa ritratt ta' meta kien żgħir, pjuttost inbidel ħafna llum il-ġurnata. Nilqa' miegħi lil Mark Lorenz Zamit. Grazzi. Dejjem kont għaġeb. Ekku. Grazzi ħafna tal-istedina u merħba fil-komunità tal-preżentaturi Maltin. Grazzi, dan huwa l-ewwel programm. L-ewwel wieħed. Awguri mill-qalb. Mark, inti meta ntqajna qed li pjuttost kont tgħix ħajja kwieta fil-Gżira Awċija u x'hekk. U ħadd ma kellek fil-familja tiegħek ħadd ma kellek jinvolvi ruħu jew fit-televiżjoni, jew fil-Knisja, jew fil-politika. Imma hekk tgħidilna ftit iktar hekk meta kont żgħir, hekk kif kienet il-ħajja tiegħek, x'kont tagħmel? Jien vera ma kien jafni ħadd. Ġien ħadd fil-familja tiegħi laqgħat ma kien fit-television, laqgħat ma kien fil-ħajja pubblika, ħadd. Laqas fil-Knisja ħadd. Aħna familja pjuttost sempliċi, ngħixu f'raħal żgħir Sannat Għawdex, eżatt mal-Knisja warajna Eli ibn Naċ, jiġifieri it-typical stereotype ta' Awċi. U imma dejjem fit-teatru. Ommi, missieri, oħti. Missieri sal-lum għandu 57, għandu band, oħti rock band, oħti tisfen il-ballet, ommi koreografa fit-teatru u jien kbirt fit-teatru. U kbirt dejjem ġol Knisja. Allura, imma dejjem rrit li jkun jafu, rrit li nagħmel xi ħaġa biex ikun jafun in-nies. Allura meta kont għandi żgħar kont ngħid insir qassis, għax issir qassis fiha l-element tat-teatru, fimt li qiegħed isu fuq palik, f'ċertu sens, b'kostum, tippritka, element teatrali qawwi fli tkun qassis. Ħawaqfek f'tisa. Allura inti qed speċi biex isiru jafuk in-nies hekk dak it-tip. Ma nagħmlux mod xrajt din il-karozza mħabba f'hekk, forsi naraw ir-ritratt li jmiss. Ma nagħmlux xrajt. Min jaqqas nafx kont qed nipprova nagħmel, però jekk tħares sew hemm ħafna dik janterni li għandna fid-dar, hemm ħafna weraq mal-art. Naħseb kont għaddejt mal-pjanti bil-karozza u kollha kaxkarthom l-ommi. Imma meta kont żgħir apparti li kellek din il-karozza kif kienet il-ħajja tiegħek? Le, normali ħafna għall-aħħar, normali. Li kelli hija xi ħaġa nixtieq li nista' nagħti dal-parir lin-nies li ma nistax nagħtih sfortunatament. Have good parents. Għaliex meta kont żgħir inkelli ħajja totalment komuni, ma kont anzi l-iskola kont vera mhux tajjeb għax jiena kont imur skola li jisu l-iskeli kont imur fihom jien kienu jaġevolaw ħafna l min kien tajjeb fix-xjenza u fl-isports. U jiena ma kontx tajjeb fl-ebda waħda minnhom jien kien toġobni l-qari, l-letteratura u t-teatru u l-lingwi. Allura kont naħseb li jiena pjuttost ignorant, prize f'ħajti qatt ma ħadd ħlif darba first in religion. Allura kont vera komuni. Imma dejjem kelli din l-idea f'moħħ, imma jien żgur b'xi mod ħansib mod kif nagħmel xi ħaġa differenti. Dik kienet l-ħolma ta' ħajti. Jien irid nagħmel xi ħaġa differenti minn dawn kollha li qed nara madwari. Semmejt li ħadd prize fir-religion. Darba. Ħa naraw ir-ritratt li jmiss u ngħidilna daqsxejn xi jfakrek.
dik Mhux essaċ Mhux dan essaċ, ir-ritratt, imma eżatt. tfakkrek xi ħaġa. hija tfakkarni fi knisja, tfakkarni fil-knisja li kelli d-dar, li għad għandi d-dar, ma li ma tantx għandi ċans għalija, għax għana ngħixu fuq, ommi missier meta bnew id-dar bnew basement, u fuq u solar, u aħna ngħixu fuq is-solar biss, ġifieri aħna ma ngħidux ħanitla norqod, ma konx nafx. Nistgħu narawha ta' ma x'għandna. Ejja, u bnejt il-knisja fil-garax, insomma, dik jgħodu 16 ruħ ġo fija, life size dik, tidħol ġo fija. Għax meta nur ir-ritratti mhux kulħadd jifhem. Imma dik it-tfulja kollha tiegħi. In-namra l-knisja, kif ġietek? Jiena trabbejt ħafna fl-oratorju Don Bosco ta' hawn, biex għandi trobbija ħafna salezjana u għator tagħhom kollu. Il-teatru, tor tagħhom li kapaċi forsi nitkellem ftit qudiem in-nies, kollu minn hemm ġibtu, huma l-mwili, għaliex fit-teatru tal-Knisja tista' tiżbalja mingħajr ma tħallas prezz għoli tal-iżball. Jiena għalhekk dejjem ngħid it-tfal jew żgħażagħ morru fit-teatri tal-Knisja, għax hemmhekk tista' tiżbalja u tista' titgħallem mingħajr ma jkollok għalfejn tħallas il-prezz li kieku jkollok tħallas kieku tiżbalja fuq television jew f'teatru kbir. Imma li jkollok knisja li tesa' 16 ruħ, da mhijiex ħaġa komuni. 16 ruħ żgħar, 16 tfal. Tfal, għax tfal kont inġib. U kont tagħmel qudiesa wkoll. Iwa. Forsi naraw ir-ritratt li ġej mela, ir-ritratt li jmiss. Kont. Ekku. Wara dal-programm se tispiċċa l-karriera li qed nara. Dik il-kunċizzjoni milli qed nifhem ara 8 ta' Diċembru kienet tkun holiday u kont inqum inqaddes. Jekk qed nimmaġina x'dik l-istatwa ta' wara l-istatwa tal-kunċizzjoni. Dik kienet ħajti, kont nintefa' fil-garax, viri ħbib ma tantx kelli, u kont nintefa' fil-garax, inġib il-ħbib id-dar u tittarhom imsiken oħti ta' għammet u hekk il-pupi. Jekk kienu kollna sfuru kien imut. Mela, il-familja kollha. Il-basement kienet kif toħroġ minna dil-kamra li ma tagħmel dak knisja kellha isu l-kurituri tal-gar u kont għamilthom pjazzett, storoq, tajthom l-ismijiet. U uħti kienet tagħmmet il-pupi jekk kien ikollna sfur pereżempju x'an qatt ma kellna pezz kbar, imut konna nagħmlu l-funeral. Affarijiet bħal dawn. Kollox dak li kont nara kont nimitaħu dejjem nosserva x'qed jagħmlu l-kbar. U għalfejn il-kbar qed jagħmlu hekk, u għalfejn qed jagħmlu dik. Il-knisja kienet mod vera effiċenti biex timita x'qed jagħmlu l-kbar. Tajjeb, u ommukom issierek fiex kien jidħlu? U kienu jarawni u naħseb f'qalbhom kienu jgħidu waraħna li għax rabbejna. Imma qatt ma kienu jgħidu li xejn. Fis-sens naħseb kienu jibżgħu li se nikber u nibqa' ftit imwaħħal magħha, ma mbagħad eventwalment mod naturali kbirt u bdejt ninduna li dak li joġobni fil-Knisja għadu joġobni, bqajt naħdem ħafna sal-lum ħafna viċin il-Knisja, imma mbagħad għax irid insir qasiż dak iż-żmien hemm modi oħra kif nagħmel affarijiet differenti. Fuq dik nitkellmu iktar ukoll taqbalili. Le, mhux se naħfru jilek. U mhux fuq il-missjoni, il-programm. Iwa, ma tajjeb ikunu jafu, mela la semmejta inti dan il-programm huwa propju biex nuru wkoll lin-nies li min imur il-missjoni jista' jmur kulħadd. M'hemmx tip ta' nies li jmorru l-missjoni biss, jista' jmur Mark, jista' jmur Robert, jista' jmur John, Charles. Hija sempliċement ix-xewqa li inti tagħti ħajtek biex tgħin il-ħaddieħor. Ġifieri dik id-differenza. Verament. U naħseb inti il-fatt li kont tagħmel il-quddiesa, kont għandek il-kappella d-dar, li kont tinvolvi lill-familja, hija xi ħaġa sabiħa ħafna li turi l-element tal-familja li intom li tħadnu l-familja li intom kontu qrib xulxin kienet tgħinek ħafna anki biex inti meta kont żgħir timxi l-qudiem, mhux hekk? Li bdejt nara, mbagħad jisu kien hemm shift f'ħajti fis-sens li kont iħobb ħafna teatru u għalija l-qudisa kienet teatru show biex nidher. Ġenwinament qed ngħidlek qed inqerra din. Għalija il-Knisja kienet, skużawni, ejja nagħmlu festi, ejja purċissjoni. Imma mbagħad niftakar kont meta aktar bdejt nikber l-iskola kont ninduna li hemm tfal li mhux kulħadd irid joqgħod magħhom jew ħadd ma jrid joqgħod magħhom. U kont nibda ninduna li hawn ħafna inġustizzi fid-dinja illi anke mill-iskola stess. Hemm minnu vera popolari u min vera mhux popolari u minnu popolari jgawdi ħafna f'ħajtu. U b'dik l-inġustizzja ma flaħtix. U hemm bdejt ninduna li mamma mija l-Knisja għalhekk ukoll qiegħda allura biex tiġilet l-inġustizzja mhux sempliċement biex noqogħdu nilbsu noħorġu nippurċissjonaw. U hemmhekk bdejt ninbidel. Hemmhekk kollox beda jtini fajni. Xi ħadd li m'għandux ħbieb beda jtini fajni. Xi ħadd li jibbuljaw beda jtini fajni. Insomma, għadni sal-lum ninħaraq meta nara l-inġustizzi ħafna. Inti semmejt li ma kellikx ħbieb meta kont żgħir. Infatti kont tagħmel anke dawn l-affarijiet imħabba li ma tantx kellek ħbieb, eċetera.
Din il-ħaġa kif affettwatek u kif stajt toħroġ minnha? Meta ngħid ma kellix ħbieb, mhux eżatt kont imwarrab, jiena kont kapaċi ngħid ħafna stejjer. U kienu jisimgħuni ngħid l-istejjer, imma ma kontx one of the cool kids. U l-iskola kif jiġri f'ħafna skejjel jisu trid tkun il-cool kid biex kulħadd idur miegħek. Kienet taffaxxinani kif għalfejn it-tfal jisom meta jkunu għadhom żgħar jagħmlu aktar ħbieb ma' xi ħadd milli ma ieħor. Niftakar every now and then kien jiġi xi ħadd minn barra mill-iskola u barra minn Malta skola. Għawdex taf kif għawdex jiġi xi ħadd barra minn Malta, ikun bjontek, kulħadd idur miegħu il-cares kollha. Anke fil-primary, Allura kont inħossni simwarrab, imma l-ikbar problema tal-ħbieb kienet illi fl-iskejl fejn kont immur, dak li kont inħobb jien ma kien hemm kważi ħadd iħobbu li huwa t-teatru u l-qari. Fl-iskola kont tmur kienet iktar inklinata fuq l-isport. Jien kont immur is-seminarju li ma nafx illum kif inhu, ma secondary kien inklinat ħafna fuq futbol u biology u chemistry. U dak iż-żmien jiena kont ħażin ħafna fil-biology u l-chemistry minkejja li studjat il-biology u science. U l-unika goal li qatt kont skurjajt f'ħajti kien autogoal meta kont defense. Mhux defense jgħidulu meta tkun l-ewwel ta' wara l-goaler. Tasek, l-unika goal ta' ħajti, l-ewwel unika. Ma rridux jażluni aktar, għax autogoal kien biex skurjajt il-goaler tiegħi. U dak iż-żmien ma kontx naf li ċorta dak il-goal. Dasek, da mhux il-post. Allura għaddejt ħafna żmien naħseb li I don't belong. Tajjeb, mela ħanaraw ritratt li jmiss. Kif tgħidli ħanaraw ritratt nieħolta? Hawnhekk qed għaliex inti xtaqt issir qassis. Hawnhekk ma naħsibx li sirt qassis, imma għamilt rappreżentazzjoni ta' qassis. Ma naħseb x'kienet dik. Imma naħseb li kienet Patri Piju dik. Kemm għadda? Patri Piju dak naħseb. Dak kienu qaluli biex nagħmel il-verġin żgħira tiegħu kif tgħid, meta kien għadu żagħżugħ, meta ġitu l-vokazzjoni, insomma, dak kien it-tip ta' teatru li konna nagħmlu xi ħaġa bħal dik kull sena. U dik kienet wisq toġobni. Għaliex, meta konna nagħmluha, kienu jgħidu l-tfal tal-iskola biex jiġu jarawha. U għalija li darba f'sena jien inkun fuq il-palku t-tfal kollha jħarsu lejja kienet l-isbaħ ġurnata tas-sena. Better than Christmas morning. Għaliex għal-ġurnata fis-sena tfal kienu ma jibqgħux jagħtu każ il-barran il-bjont, ma jibqgħux jagħtu każ dak it-tifel il-kulu, jagħtu każ lili. U meta nerġa' l-iskola jgħidu li prosit. U dik kienet timlini. Il-teatru, semmejt li teatru kien vera l-qalbek u rappreżentazzjonijiet kien hemm xi ħut li inti tista' forsi ħanaraw dar ritratt qabel u kommenta fuqu. Dik hija musical li konna minna, Father F insellimlu minn għawa xu għal-persuna li wis inħobbu għal-kem ma t-nix nara ħafna għalix u bdini fit-teatru kien ħedġiġni nikteb musical jien, imma issa dak imbat fil-kassaqsini fuqa biex ma mux barra mis-suġġett. Dik kien hemm żmien konna għamel jisu l-parti prinċipali u dak kont Giuseppe f'Giuseppe Mbijuh minn Ħutu, kien musical tradotta għal-Malti mit-Taljan. U dik kienet l-ewwel sena li bdejt intawal ix-xahar. Għax ommi kienet għalt li jisma, għalt li dak Giuseppe mux xaru twil kien, ommi kienet ila biex intawal xari. U għatti li għawin, ma nafx kien ħatqat maraħ il-Giuseppe, għalt li provata u kont bdejt intawal ftit xari, għamil tisu xi 5 xhur intawlu, u kien ġi jisu vera għazir, kiku tara, ġviri, dakinar kienx twil ħafna, kif tara hemmek. Imma dakinar kont bdejt intawlu. U għara li għaddiet, daqet nitkellmu xi 12 sena ilu, ma rġajċ għaxxartu. Kif ġiet l-istorja ta' Giuseppe Mbijuh minn Ħutu? Kif tħalt għaliha? Tgħidilna forsi l-esperjenza tagħha. L-istejjer ta' dal-musicals kienu sempliċi ħafna. Ommi u missieri kienu involuti ħafna fit-teatru u meta kienu jiġu biex jikkastjaw in-nies, dejjem kienu jikkastjaw l-ewwel it-tfal ta' min involut fit-teatru. Allura konna nkunu it-tfal il-ħbib tiegħi konna nkunu l-oratorju, dejjem konna nkunu flimkien. U mbagħad isu skont l-iktar xi tkun kapaċi tagħmel u hekk konna nippruvaw kulħadd iqassam ir-roles. It was very family run it-teatru u għad nisallum nimmissija għaliex għalija teatru huwa fih eċċitament ħafna ikbar mit-television. Fit-teatru esperjenzajt maġija li fit-television ma esperjenzajtix. Mark Lawrence kiber l-Università. Kellek esperjenza partikolari l-Università. Ifakkarni. Il-play. Li ktibtijiet, mela, ġejt noqgħod Malta, meta tgħix Malta tkun awċi literalment isek mort f'pajjiż ieħor. L-unika ħaġa li tkun l-istess hija l-lingwa biss.
Dik il-bis l-unika u li ma tridx taqbad ajruplan u li ma toħroġx il-passaport. Imma l-bqija it's like a different country u ħadd ma jifhem għaliex fil-waqt li inti għawċi jiġi Malta ta' 18, meta jkollok 18 u tkun Malti tkun ilek diġà 18-il sena ddur mommok u missierek fit-toroq, allura tkun bewt wieħed drajthom. Meta tkun għawċi u tiġi Malta, tkun ftit ġejt Malta f'ħajtek, allura vera ma kont naf xejn. Isni sifirt. U għed trid nagħmel xi ħaġa, u dak iż-żmien konna jien u tnejn minn sħabi u konna vera ma kellniex ħbieb l-università konna noqogħdu fuq wara, konna morru biex ngħidlek il-verità għal-lectures biex ngħidu għaddejna mill-eżamijiet u hekk. U dejjem id-dar tiegħi l-flet tiegħi mhux se naqbdu nagħmlu, ħriġna b'dil-idea li nikdbu musical. Anke għax dak iż-żmien konna naraw kulħadd joħroġ ma' tfajliet u kulħadd ikollu biba, aħna ma kellniex tfajla, ma kellniex ħbieb xejn. Allura għedna ħanikbu, u ktibna dal-musical ġvida kollu biex ikollna il-ħbib u tfajliet, ktibna dal-musical ta' ġviri domna 4 snin nikdbuħ fuq Dun George Preka, għat ma kont mort mużew għas kont naf minnu kważi, 4 snin 120 zazuħu u għamilnieh vera Għawdex Malta u sqallija ma' grupp ta' teatru Taljan li bniħat Taljan. Għad nisallu ma nafx fehmu Taljani fuq Dun George Preka imma kienu fully booked. Insomma, u kienet ovvjament minn dakinhar iwa, jekk irid nagħmel xi ħaġa differenti, irid naqbad u nagħmilha jien. Ħadd mhu se jiġi nagħmilha. U dik kienet l-ewwel pass li naħseb dik l-ikbar ġennata ta' ħajti il-musical għaliex kien komplikat ħafna, kien live, l-orkestra kienet kollha żgħażagħ, jekk kellna bżonn xi ħadd jibni s-set, l-idea kienet li kulħadd ikun żagħżugħ, jekk kellna bżonn xi ħadd jibni s-set, minflok ma qabbadna xi ħadd professjonali, qabbadna xi ħadd li kien għawdet jistudja l-perit. Kollox kien hekk. Insomma, u naħseb li ma morniex ħażin. Tajjeb, ħa norik żewġ ritratti oħra wara xulxin, forsi nikkommentaw ftit fuqhom. Hawnhekk ukoll. Di play mqarba ħafna. Di play mqarba ħafna, di ma kellax taqsam xejn mat-teatru tal-Knisja. Għax imbagħad kont ukoll fi grupp teatrali żgħir li kien jagħmel intimate theater ħafna u kien ikunu plays bl-Ingliż u kont vera nieħu pjaċir nagħmilhom, però dik qed play mqarba. Ma nafx hekk nistax ngħid imma ħanejda issa fil-kasaq tagħha fl-editing, imma l-istorja ta' dik il-plejja di jisimha Immaculate tad-daħk immens. Dik hija prostituta illi meta li one fine day tinduna li pregnant. Ikun ilha 9 xhur ma jkollha attivitajiet sesswali imma tinqabad pregnant u ma tafx minant min. Iħabtilha l-bib u jkun Anġelu jgħidilha jien l-Anġelu Gabriel dik hija t-tieni miġja tal-mulej. Di plejata ħafna, Ġifieri imma insomma jiena għandi affinità kbira ma' min jikkritika r-reliġjon u kollha xi nħossni. Anyway. Dak imma għax da vera di play kattolika. Li bnihom apposta biex tgħidilna differenza biex naraw ftit il-kontrast. Il-kontrast. Okay. Dak Jamie insellimlu minnaw, illum jgħallem id-drama u gradwat ukoll fid-drama. Dak huma kollha l-familja li konna nkunu flimkien, naħseb dak Patri Piju wkoll kien. Tajjeb, mela, ħannarik ritratt ieħor. X'memori. Xi fakrek da? Jien naf, 320. Prova qta' xi fakrek da? Jew Marzu ta' 2020 malu id-dar fil-Covid. Nara l-producers jak jitħku, ma nafx, ma għandix idea, Ħanejli ħanfakrek ftit jiena mela, ħanfakrek ftit jiena. Inti kont applikajt biex tidħol. Ija. Xi fakrek allura? 320. Mela, fl-aħħar sena tal-università ommi kienet rat reklam ta' Peppi fuq it-television jgħid li għandhom bżonn in-nies jaħdmu magħhom. U tista' tapplika. U kienet għad li applika ta' għaxin kont nistudja l-medja l-università, ġifieri ma tantx hemm fent tmur fis-sens jew hekk jew applika, dak iż-żmien kienet il-Where's Everybody niftakar. U għedtilhom ħajażlu lili dawn, kont ċert li se jażluni. Applikajt kont biex inkun fajta għamlu kors ta' xi xahar intensiv, kienu applikaw xi 320 ruħ, u kull darba konna mmorru, u kont ninduna x'qed jagħmlu, kienu jagħmlu session għal kulħadd u mbagħad jixxort l-istijgħu, jaqtaw in-nies, ġifieri. U kull darba ngħid di l-aħħar session wara din se jneħħuni għax ma kont naf xejn fuq il-medja jien. U kull darba nibqa' sakemm ġew grupp ta' 13 u għandna okej, issa wasalna biex nimpjegaw. Nixtiequ nimpjegawk. U hekk bdiet l-istorja u kont naħlef li qatt ma se nidħol naħdem fuq it-television għax ma kont naf xejn, ma kont naf. U minn dakinhar l-istorja nafuha.
Għax Imbagħad kibret minn dakinhar kibret più o miegħek forsi meno- naraw hawnhekk qed naraw waħda mill-ftit dawk intervisti. Eżatt li kont għamilt imbagħad iffittajt ħafna nies b'dak il-mikrofon, ħafna mijiet. Qabel Too much nagħlqu forsi. l-ewwel parti tal-intervista fejn sirna nafu ftit Mark meta kien żgħir, Mark l-Università u t-teatru u anki kif issa beda jaħdem fix-xandir, nixtieq nara norik dal-video u mbagħad nikkummentaw ftit wara fuq. Id-tifel sar-raġel dak ibni l-aziz, sar-raġel pullit u jitkellem bl-Ingliż. Bil-kemm għadni nifmu jitkellem tant il, jien xi ħakka mawweġ iżdu wieqaf twil. Taħti biex għallimtek l-iskola, biex ma tibqax bħal ignorant, biex bil-klassi tal-ħaddim tolak ma nistax inlaħaq mal-passi ta' ġgant. Inħossni li xjaħt u etnejja u naħseb liċenza daqġejja. Imma qabel ma nagħlaq għajnejja nixtieq nara lill-ibni ħdejja. Hawnhekk rajna lilek Mark qed iddoq il-pjanu mal-papa, inta ftit qabel qedtilna li l-papa għandu band. Imma hawnhekk qed naraw l-anja tal-poplu fejn inti kont propju qed iddoq miegħu. U il-silta li kontu qed kienet ikanta l-papa kien jisimha l-ibni. X'esperjenza kienet di? Dak huma għax jien meta konsert studjajt il-pjanu wkoll u dak naħseb wħud mill-isbaħ mumenti ta' fuq il-palk għax kien missieri kien jikteb il-kanzunetti. U ġieli kien ikun id-dar u kont nisimgħu u dejjem meta kont ma kemm nixtieq xi darba nitla' ndoq miegħu fuq il-palk. U naħseb dik kienet id-darba li qalli jisma' għandi waħda. Għalli jibni jisimha, għalli trid tipprova tagħmel l-arranġament fuq il-pjanu u tdoq miegħi. U dik il-ħaġa li kien hemm xi ħadd qed jafdani biex nikrea xi ħaġa jien li missieri ta' ili along the way, missieri għallimni li jisma' jekk tagħmel xi ħaġa ipprova għamilha. U dik kienet arranġament li ktibtu jien waħda mill-ewwel drabi li kont daqgħet fil-pubbliku. U ma missierek differenti, ġifieri daqgħet ma' ħafna nies imma bħal missieri qatt mhux qed ngħidlek għax ta' parsi missieri, imma x'il-feeling sabiħ wies. Anke meta konna nirreħersjaw konna niġġieldu, insomma ma il-feeling sabiħ normali. Ma dik normali. Li hemm anke l-lirika meta kont tisma' l-kanzunetta kollha x'aħna rajna biċċa żgħira mill-kanzunetta hija lirika li tmissek ukoll bejn missieru liben. Ma minix konvint jekk kienx qed jiktibha dwaru nnifsu dik il-kanzunetta, ma missieri kien influenza, missieri ilu 40 sena jew ftit inqas jaħdem l-isptar. U ra wis nies ibatu, ra wis nies imutu mingħajr ħadd ma jarhom. Jew bit-tfal tagħhom jiġġieldu għal wierd flok qegħdin magħhom l-isptar. U niftakar li kull meta kien jikteb kważi dejjem fuq nies li qed ibatu kien jikteb u kont ninduna li jkun iltaqa' magħhom ix-xogħol ma jkun qalilna xejn u jiżvugahom fil-kanzunetti. Tajjeb Mark, hawnhekk wasalna biex nagħlqu l-ewwel parti ta' dan il-programm. Tajjeb ngħidilkom li dan huwa l-ewwel programm mis-sensiela Ara minn Mar. Fejn mar? Il-missjoni. Mark issa fit-tieni parti wara li rajna ftit minn hu Mark Zammit Lawrence. ħankunu qed naraw ukoll il-parti l-oħra, il-parti meta mar il-missjoni. Għalhekk ibqgħu magħna, ħanaqdu għal waqfa qasira r-reklami u nkomplu. Il-Maltin minn dejjem kellhom għal qalbhom il-missjoni. Matul iż-żminijiet ħafna Maltin marru madwar id-dinja ixerdu l-imħabba ta' Kristu. Mhux biss bil-kelma, imma billi jgħinu biex jagħtu dinjità u jtejbu l-kwalità tal-ħajja. Permezz tal-website il-ġdida tal-missjon, intu wkoll tista' taqsam imħabbtek ma' dawn in-nies u tkun parti minn din il-missjoni. Aġġorna ruħek fuq il-missjoni wara kif tista' tgħin billi tagħti d-donazzjoni tiegħek dirett mill-website missio.org.mt. Grazzi li srejn il-missjon u se tibdel għall-aħjar ħajjet ħutna li tant għandhom bżonnok.
Nilqakom mill-ġdid għat-tieni parti tal-programm Ara minn Mar. Miegħi għandi lil Mark Lawrence Zammit, fejn qegħdin l-ewwel parti tal-programm rajna ftit sirna nafu ftit iktar minnu Mark. Spiċċajna propju fejn rajna s-silta mill-lanja tal-poplu fejn Mark akkumpanja lil missieru fuq il-pjanu. U waqt li kienet jgħidilna l-esperjenza tiegħu propju ta' dik l-anja, ta' dik il-silta mużikali, esprima li missieru fil-ħidma tiegħu mal-batut ma' min qed ibati. U propju din il-parti ħankunu qegħdin niddiskutu Mark u l-missjoni. Mark nilqak lura għat-tieni parti tal-programm. Mark u l-missjoni kif bdiet jew fġitek f'moħħok jew aħjar kif ġarrewk magħhom il-missjoni? Għax la ġitni f'moħħi u laqqas bdiet, imma kien hemm grupp kienu jaħdmu miegħi qalu aħna ħammorru ġej. U di jien kont inħossni fuq il-missjoni, eżatt kif iħossuhom il-maġġoranza tal-Maltin. Jisimgħu lil Mimmar, jammirawh f'qalbhom u forsi mal-ħbieb jgħidu kemm nixtieq għandi l-kuraġġ immur u tieqa' fehem. Bħal ta' min jagħti d-demm, eżatt. Tkun tixtieq isek tagħmilha, titħajjar every now and then, imbagħad isek ħammur komplikata wisq. Imma ma taħsibx li xi kultant daw il-ħsibijiet jiġuna għax hija xi ħaġa su misteru ħammur f'post fejn ma nafux. Allura qisu kelli bżonn il dal-grupp, dak li kont se ngħidlek, kelli bżonn il dal-grupp li jgħidli insa kollox, inti ġej magħna ħanieħdu ħsiebek aħna. U naħseb waħda mill-aktar esperjenzi li bidlu li ħajti u mhux qed ngħidek għax fuq programm. Ġifieri aċċettajt mal-ewwel inti ma mhux mill-ewwel u l-ommi mettilix għax ommi kienet vera nkwetata. Li ħadd mur. U l-ewwel post li mort? U naħseb sallum għadni mettilix illi bbukjajt qabel mettilha. Imma bbukjawli ħallejt xi xahar jgħaddi mbagħad qedtilha qed naħseb biex immur. Kont naf imma li mhux se tgħidli xejn għax ommi tinkwita ħafna imma qatt ma qalt li tagħmel xi ħaġa qatt. U l-ewwel post kien? Tanzania. Allura, tlaqtu minn Malta, preparajtu nimmaġina qabel, x'tip ta' preparazzjoni għamiltu? Fuq żewġ livelli. One ovvjament tieħu xi ħaġa miegħek, inti ma tmux kif taf inti l-pajjiżi tal-missjoni bidek f'idek, tieħu l-flus, tieħu l-proġetti, l-pjanti, il-pjanijiet miegħek, u fuq livell psikoloġiku. Inti titmur preparat. Għaliex ix-xokk mhuwiex żgħir. Allora titmur preparat li se tara affarijiet li se jaħżduk, se jaqtowk minn ġewwa. Fuq dak il-livell tipprepara ħafna. Ġifieri ħafna nies jaħsbu li min imur il-missjoni fundraising vera għax mingħajr flus ma tagħmel xejn, imma tipprepara ħafna mentalment. Tajjeb, infatti l-missju għandu dipartiment propju li meta xi ħadd ikun ħajmur il-missjoni, preparazzjoni sħiħa biex daw li jkunu meta jaslu hemmhekk ikunu preparati għal dak kollu li jista' jinqala. It-Tanzanija, l-esperjenza tiegħek hekk nirrakkuntawha biċċa fil-bidu hekk, kif wasalt hemmhekk l-ewwel esperjenza tiegħek? L-iktar ħaġa li impressjonatni niftakar kif missejt mal-missjoni. L-ewwel kemm sabiħa l-Afrika. Jiġifieri bdejt niftakar fil-Lion King. Mamma mia kemm hu sabiħ, dak kollu li jgħidu fuq l-Afrika li hija damp u li hija kważi miżbla. Mhuwiex ver, l-Afrika bellezza kemm sabiħa. Ġawek nikkonferma x-xenografija sabiħa. Ġifieri bdejt ninduna tal-Lion King ma kienux kreattivi ħafna, Alla kien kreattiv li ħoloq l-Afrika u l-Lion King ikkopjawha. Brillant sabiħ. Ġifieri dak kollu li konna naraw fil-films ta' Disney. Jeżisti l-Afrika, ġvek film ta' Disney tara farfet daqshekk blu. L-Afrika qiegħed hemm taraħ quddiem għajnejk. Impressjonanti. Imma l-iktar ħaġa li xxukjatni kif on the way għall-ewwel raħal tal-faqar għax imbagħad hemm il-faqar. U fil-faqar vera hemm il-miżbliet. L-iktar ħaġa xxukjatni kienet kif jista' jkun li dak il-farfet blu daqshekk sabiħ jgħix mingħajr problemi. U dawn in-nies umani li tidħol u tarhom kif tħallna niftakar tiftaħ il-gate tfal iduru mal-van kont qed naħlif li se jafġu xi wieħed taħt xi tajjer. Min tifel daqshekk jiġri u jġorr il-loħtu fuq spaltu ġo isu investa jew l-użar, jiġri mat-tajjer tal-van.
bil-ħwejjeġ imqattejn niftakar u hemmhekk itħitsi u xokk ħażditni ħafna. Imma Mela il-kontrast huwa il-kontrast bdejt ngħid l-ewwel esperjenza kif jista' sabiħa. jkun in-natura jew Alla jew il-bnedmin inħallu farfet jgħix sabiħ b'dak il-mod l-Afrika, biċċa farfet imma mbagħad bniedem uman jgħix hekk u bdejt nintela insomma almenu jien bir-rabja. Għax għandi l-ħaġa jien li meta nirrabja ħafna. Nirrabja ħafna, dejjem hekk kont. Insemmejt ukoll li malli wasalt rajt l-Afrika sabiħa, mhux kif kont jippreżentawha miżbla, eċċetera. Però daw il-postijiet hemm ukoll. Jeżistu, x'inti tidħol fl-irħula jeżistu, għaliex dawn il-postijiet qegħdin fil-postijiet fejn in-nies huma miġbura m'għandhom xi jieklu. Allura jarmu jerġgħu jiklu minn ġo żiebel. Mhux għax huma ignoranti, tqajt ma' ħafna nies jgħiduli ma da ma jmorrux ifittxu xogħol. Ekku. Il-livell tal-faqar huwa tant kbir. L-ewwel post tax-xogħol huwa tant il-bogħod illi qatt ma jistgħu jaħdmu kemm jaħdmu jistinkaw kemm jistinkaw, jinqalgħu minn ġo dak il-faqar jekk mhux għax jiġu kreati proġetti fir-raħal tagħhom stess minn nies madwar id-dinja bħalma il-missjon. Ekku, infatti semmejt punt żgħir fejn l-edukazzjoni pereżempju, ħafna tfal iridu jimxu kilometri sħaħ biex dawn ikollhom iċ-ċans ipoġġu fuq bank tal-iskola, bank kif mhux kif nafu aħna bank tagħhom biex jieħdu l-edukazzjoni. Allura din il-ħaġa tal-faqar hija tant hija kbira li bħala missjo qed tipprova tgħin ħafna il dawn it-tfal ikollhom l-edukazzjoni xierqa biex għada pitada jinqalaw jgħinu lilhom infushom u jgħinu l-ta' madwarhom. U taħdem, qed tgħidli l-iskola, qed niftakar waħda mill-iktar momenti illi vera bdejt ngħid imma di d-dinja kif ma naf xejn fuq għax inti meta tkun tgħix fil-pajjiżi tagħna, vera ma tkun taf xejn fuq id-dinja. Għax aħna l-grazzja tal-Alla ngħixu f'ħafna lussu waqqas nafu. Niftakar li nidħol ġo klassi, jkun hemm tifel m'għandu xejn x'jiekol, taralu l-kustilji u qed jikteb fuq pitazz. Illi fuq naħseb kien pitazz illi forsi ġimmi x'imkien mill-Ewropa, ma nafx xi donation kien. Li fuq kellu xi 4 footballers u 2 minnhom niftakar illi kienu Maradona u Ronaldo. U x'kien rajt il-Maradona u Ronaldo fuq il-faċċata dal-pitazz tat-tifel qed tara d-dinja kemm inġusta. Biex hemm x'imkien bħalissa Maradona u Ronaldo dak iż-żmien Maradona kien għadu ħaj u Ronaldo qed jgħixu dik il-ħajja. U qegħdin stampati fuq pitazz ta' xi ħadd li qed imut bil-ġuħa u dak qed jikteb fuq il-pitazz. Ma nafx ta' forsi jien biss naħsibhom dal-affarijiet imma dakinhar qed ma jistax ikun immorru norqdu mhijiex umana li tara l xi ħadd tibgħat jew fl-inġustizzja u ma tagħmel xejn. Imma jiena l-esperjenza wkoll ta' tfal li semmejt inti vera kienet tipinġi jew jikteb Ronaldo, Maradona, eċċetera. Però bħal kull inkwa tifel u tifla jkollhom l-idoli tagħhom daw, ġifieri wkoll bħalna, ġifieri jgħixu l-istess. Id-differenza hija ma nafx l-esperjenza tiegħek jekk kienx l-istess bħal l-esperjenza tiegħi, fejn id-differenza hi li meta mbagħad titlob il dak it-tifel x'jixtieq. Pereżempju ħafna drabi jitolbok ballun tal-futbol. Jitolbok lapes biex jikteb, ġifieri huma wkoll għandhom ix-xewqat tagħhom. Ma nafx intom jekk intqajtux ma' tfal u x'tip ta' xewqat kellhom daw it-tfal. Mostly bħal dawn li qed tgħid inti, ġifieri affarijiet li jkunu qed jaraw huma. Ġifieri jekk ikun ra Ronaldo jkun irid ballun ma taħajtu li jkollu ballun. Moħħu laqqas jaħseb li jasal li forsi xi darba jkun futballer, imma li jkollu ballun u forsi dik li tagħmelhom ferħanin. Il-fatt li m'għandhomx ħolm kbir, m'għandhomx pretensjonijiet, mhux qed jistennew li d-dinja tinżel arkub tajja qudiemhom kif ġieli jistennew it-tfal tagħna biex tagħmilhom ferħanin. Huma jafu li d-dinja mhux se tagħmilhom ferħanin. And they're fine with it, u aċċettawha għax aċċettawha. They're at peace with themselves, jiena hekk ngħid fuq il-missjoni. Però l-iskejjel jaħdmu fl-Afrika taf inti, u nixtieq ngħidhom din nies. L-iskejjel jaħdmu, ġifieri jiena rajt tfal illi twildu ġo familji smajt stejvi, tqajt ma' tfal li twildu ġo familja fqira ħafna. Il-familja salbet u bajnuna minn proġetti bħal tal-missjo batithom l-iskola, kibru, saru tobba, assisin, accountants, teachers, huma wkoll
U mbagħad kellhom biżejjed paga biex jibdew jibnu familja tagħhom. Diffiċli ħafna imma jagħmluha u taħdem. Tajjeb infakkarkom dan il-programm huwa Ara minn Mar li huwa mtella mill-Missjo. Għadna kif semmejna l-edukazzjoni, saru qassisin. Il-Missjo taħdem f'ħafna areas u tista' tissapportja lill-Missjo billi anke tkun taf iktar dwarha billi tidħol fil-Facebook page jew inkella fil-website. Tajjeb ngħid li l-Missjo għadha kif il-lonċjat ukoll website ġdida b'iktar informazzjoni iktar u iktar fuq il-proġetti li intom bid-donazzjoni tagħkom tkunu qegħdin twettqu. Mill-ħin għall-ieħor fuq l-iskrin qed taraw telephone number, qed taraw anki l-website, qed taraw ukoll il-Facebook page. Tajjeb nirrakkomanda li tidħlu fihom ħajkun hemm anke kompetizzjoni relatata mas-safar peress li l-programm huwa minn Mar il-Missjoni huwa safar b'differenza imma wkoll ħajkun hemm kompetizzjoni biex inti tista' tirbaħ vjaġġ tiddarba flok fil-missjoni vjaġġ fl-Ewropa. Tajjeb Mark, ħanorik ritratt ieħor issa relatat mal-missjoni. Hawnhekk inti it-tfal u l-grupp li tlajtu. X'memorji jġiblek? Il-Kenja dak. Il-Kenja iġib li l-memorji ta' kull darba li kien jaraw il-mobile. Niftakar konna noħorġu l-mobile biex nieħdu ritratt. U kif jaraw li l-om infushom fuq l-screen? Ferħ ta' ġen. Imma ferħ ġenwin. U niftakar l-ewwel darba li ġrat li bdejt nitħak jien bil-ferħ, mhux bdejt nitħak bihom, nitħak bil-qalb. U tant tħakt, u aktar kemm nitħak ma kienu xafu xed nitħak. Għasim kont nafal fejn nitħak. U aktar jitku jieħdu pjaċir u ħadna skos ritratti. Tajt il-mobile il wieħed minnhom ġie 10 minuti wara l-mobile qasna fejn kien, ħadu skos selfies. U x'kien inġbarna lura d-dar. Et illum jien tħakt bil-qalb wara ma nafx kemm il-sena. Għax aħna nitħku ħafna, tkun fuq Facebook titħak għax tara video. Imma id-daħk li ħadd pjaċir nitħak dakinhar magħhom bil-ferħ, x'imbdew jaraw lilhom infushom u jagħmlu l-funny faces fuq il-mobile. Qed tara le. Qed tara le jien għand rajt daqshekk films tad-daħk li jiswew miljuni u ma tħakx bil-qalb daqskemm tħaqt ma' dawn it-tfal meta bdejna naraw lilna nfusna nagħmlu funny faces fuq il-mobile. Għalhekk dawn l-affarijiet iż-żgħar jibdew jibdluk l-Afrika. Għax mux tetarom dawn l-esperienzi l-Ewropa. L-Ewropa ma' u lebda tifel li marax mobile. Jiena naħseb li kif qed tgħid tajjeb u kif anki qed jisimgħu t-telespettaturi huwa l-ewwel kien xi ħaġa sabiħa, inżilt l-Afrika, rajt pajsaġġ sabiħ immens, u mbagħad ix-xokk tal-inġustizzji li tara, però mbagħad dawn il-mumenti li iktar ma jgħaddi żmien tibda tintaqa' magħhom jibdlulek anke kif tħares il-perspettiva tal-ħajja. U li ġrali bdejt nassorbi fija nnifsi kull ma qed nara u qabel norqod ngħid ġidi d-dinja, dawn l-affarijiet jeżistu fid-dinja, okej. U bdejt nipprova għax ta' dik li ma kont għadni pjuttost żgħir, daħtni lu 6 snin ilu l-ewwel darba li mort, l-ikbar xokk ikun l-ewwel darba li tmut. U hekk bdejt ngħid dawn l-affarijiet jeżistu fid-dinja u dakinhar ħriġt b'din il-teorija li għadni nemmina b'qalbi kollha sal-lum. Illi kull żagħżugħ u żagħżugħa f'pajjiżna għandhom mhux ħanejt jingħataw iċ-ċans, kważi jagħmluha bħala parti mir-requirement taż-żogħżija illi l-istat iħallaslek jew ħallaslek biċċa sew biex tmur ma' grupp bħalma u l-missjoni ma tagħmilix waħdek jew ma' grupp ta' ħbieb, ma tmur ma' grupp ta' nies jifhmu biex tmur ġimgħa 10 ijiem 15 f'dal pajjiżi. It will change you. It will change you mhux fis-sens li tiġi jaw u ma tibqax tagħmel shopping kif ġieli jgħidulna. Ġejt lura mibdu mhux vejjina ġejta bqajt noħroġ, ġejta bqajt niekol, bqajt nonfoq più o meno l-istess flus li kont nonfoq qabel. Ma biddilx ħajti fis-sens li bdejt nixtri inqas jew noħroġ inqas jew ngħix ħajja aktar ta' dbatija biex inkun bħalhom. Pjuttost minn għandhom tallimt illi inkun aktar kuntent bli għandi. Kuntent bli għandek u anki tħares b'mod differenti lejn ċertu affarijiet. Pereżempju jiena llum il-ġurnata inħares blenti differenti lejn l-ilma li huwa tant komuni għalina, imma jiena għext l-Etjopja għal ġimagħtejn mingħajr ilma. Jiġifieri hemmhekk tibda tħares b'mod differenti, jiġifieri il-ħela hija ħażina, jiġifieri forsi sa dakinhar ma kontx qed nara daqshekk ħażina, imma l-fatt li għexta
u rajt kemm hija importanti, ġifieri tibda tħares ukoll b'lenti differenti. Lenti oħra li xtaqt insaqsik fuqha hija l-kelma xejn. Xi tfisser għalik illum wara li mort il-missjoni l-kelma xejn? Qabel ma mort, xejn kienet tfisser għandi, imma mhux li rrid. Allura m'għandi xejn li rrid. Xejn hemmhekk ifisser li m'għandek xejn la li trid u laqas li għandek bżonn. M'għandek xejn jiġifieri int u l-art. Jiġifieri int b'xorts jekk tkun lucky u l-art jiġifieri it-tiben. L-art, fejn tasek fi m'hemm xejn, m'hemmx kif ħabad nispjega aktar minn hekk. Imma l-missjoni tgħallim xi ħaġa. Qabel ma mort kont naħseb illi aktar kemm tkun komdu, aktar għandek ċans tkun ferħan. U l-missjoni rajt ħafna nies, mhux tfal biss, li mhumiex komdi xejn, imma huma ferħanin. U dik faqet li moħħi. Għax allura dak kollu li kont nemmen aktar kemm tkun komdu, aktar tkun għax anke meta kont żgħir ommi, studja, aktar kemm tistudja, aktar ikollok xogħol tajjeb, aktar tkun komdu, allura aktar tkun ferħan. Illum nifhem illi l-kumdità u l-ferħ huma relatati imma mhumiex waħda ma twassalx għall-oħra għax il-missjoni rajt ħafna nies skomdi immens imma skomdi. Imma kontenti. Fuq dan il-ħsieb naraw ir-ritratt li ġej li jmiss għall-istess ħaġa li kont qed tgħid l-ewwel bil-kamera hemmhekk jew bil-mobile. Mobile għandi fidi naħseb dik, dak huwa wieħed mill-mumenti jara. Dak huwa wieħed mill-mumenti. U kont ngħid ara naqra leha. Naħseb għax mhux qed nara x'għandi f'idejja. Mobile kun. Imma dak huwa l-feeling. Dak huwa l-feeling u niftakarni darba għax qabel ma morna il-grupp li kont għamlu għallu isma' ġib kemm tista' affarijiet nitabbew. Ħalli mbagħad jekk għandek ħwejjeġ jew hekk illi tkun tista' tqassam u hekk naraw minn vera jkollu bżonn għax aħna li konna morru minn raħal għal ieħor nagħtuhom il-flus, niltaqgħu man-nies, naraw kif sejjer il-proġett, tkun isek kuntrattur żgħir. U niftakar fraħal minnhom qassamt kollox kull ma kelli fil-bagalja. Kien fadalli biss il-bagalja. U kien hemm mara ma kelli smajt li kien hemm ma kellix gwardarobba. U niftakar dak iż-żmien kien hemm xi ħadd. Għalli l-bagalja għandek bżonna. Għetlu l-erdu sejlu rabija jien. Għalli għax dik il-mara m'għandix gwardarobba. Minn hemmhekk stess, konna jisużu naħbib f'satejn. Għalli kieku dik il-bagalja tkun il-gwardarobba tal-familja. Stat il-bagalja minn Malta kienet qattet ġifieri kienet saret żibil. U qed nara għadni sal-lum niftakara tieħu il-bagalja isni tajta gwardarobba ta' waħda minn dal-gwardarobba li tixtri. Qed nara mixja impressjonatni wis. U bat on the way back ma kien fadal li xejn. U nara grupp ta' tfal labu l-futbol. Mħan waqfek għan naraw ritratti ieħor qabel tgħidli. Naraw wieħed mill-aħħar ritratti li għandna. Hawnhekk l-iktar għall-espressjoni hekk ta' dak it-tifel ta' ħares lejk. Ejwa, ix-xahar kien jimpressjonhom ħafna. Nimmaġini. Żewġ affarijiet li impressjonaw huma li tkun abjad huma jgħidulu mżungu. Għalli xaħat abjad għalli emmirħula li tant huma remoti li jisimgħu l-istejjer fuq nies bojot imma jaħsbu li huma leġendi, jaħsbu li nies bojot ma jeżistux. Huma biss leġenda. Bħalma ġieli aħna nisimgħu fuq id-draguni, ma draguni jeżistu. Għalihom tant qatt ma jkunu raw xi ħadd abjad illi meta jitfaċċa wieħed qisu tfaċċa fairy tale. Allura għalihom il-mżungu meta jaraw wieħed jibdew missulek il-ġilda biex jaraw vera jeżisti l-abjad u x-xahar. U x-xahar. U x-xahar. Din nista' nikkonfermax kull darba li morna għax-xahar mod speċjali. Niftakar forsi xi ħadd jirrakkunta manki xahar ikkolorit, xi ħadd jisbuħ ix-xahar li hija xi ħaġa. Mark, ħanorik l-aħħar ritratt li għandna. Hawnhekk esperjenzi ifakrek f'xi ħaġa dan ir-ritratt u f'esperjenza partikolari? Dan ifakkarni fi-storja li naħseb hija l-istorja li nibqa' nirrakkonta dejjem u l-istorja li iktar beqgħet f'moħħi. Jiena kont mort ma' grupp ta' nies kollha kienu jaħdmu fuq it-television għax dawk kienu l-bib tiegħi li kienu Fabian fost l-oħrajn Fabian u llum il-mara tiegħu jaħdem Olwyn u Ember il-kantanta u xi nies oħrajn li huma ħbib tagħna. U niftakar li Ember hija persuna li tmexxi dal-grupp li ħafna li kont fih, tieħu ħafna inizjattiva. Kienet enitna biex immorru ħaditna f'dan ir-raħal li verament kien remotu m'hemm xejn. Ma meta remoti ġifieri raħal ta' 5 djar
li biex tasal għalih trid issuq dik id-daqqa ta' 3-4 sigħat b'80 km fis-sija. Ġifieri da tkun in the middle of toħroġ minn ġol-van u tgħid hawnhekk litteralment hawnhekk fuq il-qamar l-istess, daqshekk in the middle of nowhere. Ġifieri bla ħosta u dar waħda, hekk waħda. U oħra tara mill-bot hekk 9 kilometru bot. U wasalna f'did dar. Il-ma xejn, ħaxix imkien. U kif naslu u dil-mara li tgħix hemmhekk semetna, ħarġet tiġri kellha baby fida. Ħarġet tiġri. U marret tiġri tagħtih lill-lember. U għaltilha, please, take my baby, please, take my baby now. Take it with you. Da ma kellemnijiex xejn. U nħsadna, Ember nħażet ħafna. Għaltilha, why? Għaltilha, because here it's going to die. With you it will live. U biftit komunikazzjoni, għax kien hemm qassis imur hemmhekk u jitjallimhom jitkellmu bl-Ingliż u hekk, biftit wasalna biex fimna li din il-mara ma kienx ilha ħafna li kellha baby naħseb ħaqqas 6 xhur, ma kellix xittijax tiekol, kienet qed tinduna li l-baby se tmut. U kif ratna u indunat li aħna konna prospett ta' ħajja aħjar, marret tiġri taħt il-baby lill-Ember bit-tama li aħna noħdula l-baby nisirquh ġifieri. Immorru bih l-Ewropa, kienet lesta li t-tifla tagħha jew t-tifel ma nafx kien ma taraħx aktar bajnejha sempliċiment biex tkun taf li t-tifel mhux se jmut bil-ġuħ. Di kienet lesta li tagħti u hemmhekk indunajt. Kieku tgħidha l xi ħadd minnha, kieku tgħidha f'Malta tgħid li ma għandha l-qalb tħalli li t-tifel tagħha jmur ma' stranġier. Ma jien wara dik l-istorja nirraġuna li ma hom. Hi daqshekk koraġġjuża li tagħmilha meta taf li t-tifel tagħha se jmut. Jekk ma tagħmilix. Meta l-unika option li għandek hi li tmut, kollox tagħmel. Kollox. U di ta' n-nies kollha li jiġu mill-Afrika jasmu. Ekku, infatti llum il-ġurnata aħna naraw anke dawn in-nies li jippruvaw jaqsmu. Nifhem li n-nies ma jifhmuwiex, nifhem li n-nies jgħidu imma kif il-mamma mija ma jindunax li se jmut dan. Kif jaqsam? Meta l-unika option oħra li jkollok hi li tmut żgur, Tamela. L-unika raġuni għalfejn tidħol tagħmel operazzjoni illi qabel tidħol jgħidulek di fl-operazzjoni għandek ċans 90% tmut. L-unika raġuni għalfejn tidħol tagħmilha 90 ċans fil tmut. Li l-unika option l-oħra li fadallek li tmut żgur. Mark, għadda l-ħin. Grazzi tal-li kont magħna hekk. Grazzi. Infakkarkom li intom tistgħu tkomplu issegwu l-informazzjoni u anki iktar informazzjoni nagħtuha fuq il-Facebook page jew inkella fuq il-website tal-Uffiċċju Missjonarju www.missio.org.mt. Fuq il-Facebook page ħajkun hemm kompetizzjoni relatata mal-guest mal-mistieden li ħajkonna fil-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Dan il-programm għandu repetizzjoni s-sibt li ġej fit-3 ta' wara l-ofsinhar. Jiena ngħidilkom grazzi tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi.